Madwar seba' sigħat wara li l-Partit Nazzjonalista tilf l-elezzjoni Ġenerali, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil mar fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista u qal li sejba rasu u jirrispet tal-verdet tal-poplu. Iżda l-iktar dikjerazzjoni li spikat kienet dik fejn Busuttil qal li xtelet fjamma li għandha tinżamm. Din il-fjamma il-li xalna għanna nżommu ħajja, għanna nżommu u għandna nżommuha għaddejja għaliex ħażin jekk din il-fjamma nitilqu issa illi għamilna daqstant għalija. Simon Busuttil għalli fi żmien li ġej se jsir proċess intern biex jiddiskutu r-riżultati elettorali fl-interess tal-Partit Nazzjonalista u tal-pajjiż. Dan biex l-oppożizzjoni tkompli tissaħħaħ. dim din it-telfa elettorali Simon Busuttil imkien ma qalli se jirriżenja. Simon Busuttil għalli li huwa b'dak li u l-Forza Nazzjonali irrappreżentaw. Il-valuri tas-sewwa, ta' tmexxija nadifa U tal-verità.